Mijiet ta' persuni ħonqu l-Knisja ta' San Filef ħaż-Żebbuġ biex jagħtu l-aħħar tislima lill-ikona tal-qasam letterarju George Saliba. Propju f'din l-istess Knisja George kien imdorri jisma' l-qudiesa nhar ta' Ħadd fil-11 ta' filgħodu. Il-kittieb Ormi li kien vuċi sinonima fuq One Radio mitħabta u sabta battak tal-qalb nhar it-tlieta fl-età ta' 64 sena. Mewta li ħasdet mhux biss lill-qraba tiegħu iżda lil bosta ħbieb, qarrejja u semmija. Il-kappillan ta' ħaż-Żebbuġ Daniel Cardona iddeskriva lil George bħala persuna umli, ġentlom sinċerità li ma bħala u ta' kultura kbira. Preżenti għal funeral martu Kate flimkien maż-żewġ tuliedu Annabelle u Mario. Attenda għal dan il-funeral il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u d-deputat mexxej Tony Abela. Preżenti wkoll deputati parlamentari fosthom l-eks mexxej Laburista Alfred Sant, kif ukoll iċ-Chairman ta' One Productions Jason Mikallef u l-kap ta' One Radio Rejat Soppardi. Ma naqsitx il-preżenza ta' bosta preżentaturi tat-televiżjoni li magħhom George Saliba tant ħadem fil-qrib. Dan kollu xhieda li l-mewt ta' George Saliba ma kienx biss self għall-qraba iżda wkoll għall-Partit Laburista, għall-Komunità Ormija u għall-poplu Żebbuġi fejn ta' kontribut fil-parroċċa u fit-taqsima tal-midja.